L-inċentiv ta' Childcare b'xejn qed jgħin lil bosta ġenituri jkomplu bil-karriera jew l-istudji tagħhom. Iżda huwa importanti li l-ġenituri jkollhom moħħhom mistrieħ li qed jibgħatu lil uliedhom f'post sikur fejn il-ħaddiema jieħdu ħsiebhom bl-aqwa mod possibbli. Fi żjara fil-Manuċċa Childcare Center fis-Sejtun mill-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici tkellimna dwar dan mal-kunsilliera responsabbli Ġewna Ġus. Għandhom moħħhom misrieħ, qegħdin f'post arjus ħafna, segur, għandek carers li jħobbuhom, u għalhekk inħeġġeġ iva dawk il-ġenituri li jixtiequ jiġu jistgħu jinkitbu, nista' ngħidlek li għandna waiting list, però aħna kif jibdew jinbidlu tfal infatti f'Ottubru jerġa' jkollna t-tibdil. Tfal imorru lura l-kinder issa u jieħlu tfal ġodda. Iċ-ċentru huwa wieħed mill-iktar moderni u sikuri li joffri diversi attivitajiet għal tfal minn età ta' 4 xhur sa 3 snin. Attivitajiet li jgħinu fl-iżvilupp soċjali u personali tagħhom li jinkludu hawn fis-sajf, tpinġija u crafts, qari u anki ħruġ. Activities li minn tkunitom it-tfal trawwimhom ċertu knowledge li lilhom ħatejnhom jibnu anke l-karattri tagħhom. Bħalma rajtu jagħmlu collages, daqqa jagħmlu crafts related ma' Mother's Day, Father's Day, il-festa, Halloween, Christmas, dejjem bil-crafts. Il-Ministru Bonnici jinnota li ċ-ċentru għalkemm ilu miftuħ ftit il fuq minn sena huwa wieħed storiku għaliex infetaħ totalment mill-Kunsill Lokali tal-istess lokalità u li gawda mill-inċentiv tal-Gvern ta' Childcare bla ħlas. Illi bis-saħħa ta' dik l-iskema, il-Kunsill ukoll minn din l-inizjattiva tan tajba qed jinġenera income li jużah għal anijiet soċjali. Allura qed naraw kif il-Gvern qed jimplementa il-qudiem il-policies favur li iktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol, favur il-Kunsill Lokali iktar jingħataw empowerment sabiex iwettqu l-proġetti